xita fuq l-oljiet u fil-witat l-ilma ġera b'ħeffa kbira fuq kull naħa ta' triqat fuq il-ħġieġ fil-kamra tiegħi smajta tek-tek niżlaqli u li tieqaf din ix-xita ma kien jidher l-ebda ħjien fuq il-bejt tal-ġolkatusa l-ilma ġera bla waqfien b'ħeffa kbira niżel jiġri għal ġolbir li hemm fil-ġnien. Sebaħ mort nittawwal minn ġottieqa għal ġotriq rajt li s-sema kienet ċara isħab telaq maż-żejt